Il-Prim Ministru Robert Abela kellu appell b'saħħtu għall-għaqda dwar kwistjoni li taffettwa l-ħolqien tal-ġid għall-poplu Malti Wawċi. F'intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru tkellem dwar il-ġid li ħareġ mill-programm ta' residenza. Meta tara dak li ġim ġemma għal xiex intuża waqt il-pandemija, intuża biex stajna nagħtu 5 miljun euro lil Puttinu Cares bżieda ma' monti oħrajn biex setgħu jinvestuhom f'appartamenti ħdejn literalment biswit il-Great Ormond Hospital għal cancer patients. Dal-proġett ta' 8 miljun euro li qed nitkellmu dwar kura paljattiva. Jiġifieri fl-iktar mument diffiċli laqgħat jista' jkollok f'ħajja. Il-Prim Ministru appella lill-Oppożizzjoni biex dwar xi ħaġa bħalma hija l-programm ta' residenza li jħalli fondi li jistgħu jintużaw għal ġid tal-poplu Malti Wawċi ikun hemm qbil u ma tħallix l-amat politiku jaħdem kontra l-ġid tan-nies. Fuq temi bħal din, meta qed naraw ġid qed jinħoloq, jkollna pożizzjonijiet komuni hemm tant fuq xiex niddibattu politikament min għandu l-aqwa viżjoni għal pajjiż. Min qed jar fejn qed naraw il-Malta fl-10 snin li ġejjin, min għandu l-aqwa kredenzjali biex jieħu l-pajjiżna l qudiem. Imma mbagħad fejn hemm il-ġid nemmen li għandu jkollna pożizzjoni komuni, gvern, oppożizzjoni, soċjetà b'mod sħiħ biex bekk nibqgħu nagħmlu il-ġid għal dan il-pajjiż illi kollha kemm aħna nħobbu. Fl-istess ġurnata li l-Partit Laburista tella maratona ġbir ta' fondi, il-mexxej Laburista tenna dwar l-importanza li l-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' b'saħħtu ħalli jkompli joħroġ biżjed idejat anki b'mod indipendenti mill-Gvern. Daw l-aħħar snin ukoll waqt li qegħdin fil-Gvern bqajna niġġeneraw lil nfusna, nattiraw talent ġdid, nies ġodda u ċuħ ġodda, professjonisti ħaddiema talit, kandidati ġodda. U hemmhekk tara kemm għandek partit ħaj. Partit ħaj jfisser dak il-partit illi qed joħroġ b'idejat ġodda għall pajjiż.